Halleluja! Gloria lil-Mulej. Nirringrazzjaw il-Mulej. Nilqawkom eżis udjenza ta' River of Love, udjenza da' kollha li intom issegwu daw il-messaġġi ġimgħa wara ġimgħa. Jalla daw il-messaġġi jkunu ta' tisħiħ tal-fidi tagħkom u ta' barka għalikom. Ejja nitolbu u nilqgħu il-Mulej u l-kelma tal-Mulej illum flimkien. Missi Qaddis ningrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi Spiritu Santu li inti tkompli tallimna, tirrevelalna l-verità tiegħek u tkompli titrasformjana bil-preżenza qaddisa tiegħek u l-kelma qaddisa eterna tiegħek għal glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Samuel kapitlu 5. Alleluja. Ftit ġimgħat ilu bdejt sensiela ta' talim li ma tantx smajt bħala u hija sensiela ta' talim li t-titlu tagħha il-Mulej poġġi u li drop jew li f'qalbi ju. Is-sensiela ta' talim kienet jisimha is-seħer fid-dar tal-Alla. Is-seħer bl-Ingliż witchcraft in the house of God. Witchcraft in the house of God. Għad baqali ħafna x'nitkellem fuq dan il-messaġġ. Illum għadna laqqas infatti bdejna nitkellmu fuq witchcraft dak li jgħidulu dark witchcraft letteralment. Għadna dak jkun verament the heavy duty type. Għadna ma salniex dak. Sissa, illum ħankomplu, illum ħanitkellmu l-iktar witchcraft komuni fid-dar tal-Alla. L-iktar witchcraft jew l-iktar seħer li huwa komuni fid-dar tal-Alla. U jekk jiċċallenġjak dal-messaġġ, please, taħrabx. Għax Alla sorta jsibek. Li għanix li minnantkom hija li għak dil-kelma, xaħġa minn din il-kelma, zgur ħatalqotkom, għax number one hija xaħġa li jekk ma dekx tamilla, xi darba kont tamilla, jekk għadek tiddilja magħha, illum ħajkollok ċans tindem minna u tinħeles minna. Ok? Imma morru fl-ewwel Samuel kapitlu 15. Ħanamel l-introduzzjoni biex nerġa' impoġġi lilna l-koll flimkien fuq l-istess paġna. Il-kelma bl-Ingliż witchcraft, il-kelma bl-Ingliż sorcery, jew kella divinazzjoni. Hemm kelma oħra li qed irid nitkellem ukoll ħafna fuqha, għadna ma semmejniex, li tfisser ukoll mediċina. Għad irid nitkellmu fuq il-mediċina. Għax believe it or not, fil-Bibja kollha jfisser l-istess ħaġa. Għal dawk li ma semawx il-messaġġ tiegħi tal-ġimgħa l-oħra morru semawha tajt ftit hints, imma trid nitkellmu iktar fid-dettall fuqha. Fil-ktieb tal-Galatin kapitlu 5 vers 20, Pawlu bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu jitkellem kif waħda mill-opri tal-ġisem hija s-seħer. Waħda mill-opri tal-ġisem hija s-seħer. Pawlu fil-ktieb ta' Galatin kapitlu 3 jgħid lil Galatin min saħħarkom. Jaqatta Galatin boloħ. Min saħħarkom. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 8 rajna xaħat li kien saħħar, wieħed isaħħar xmun, rajna kif dan ir-raġel l-ewwel rajna meta Filippu mar jevanġelizza u mar xandar il-Vanġelu tas-Saltna u l-isem ta' Ġesu, kif kellek bosta dak ir-raħal inħelsu mix-xjatin. U meta nħeles xmun dak li kien jgħidulu bħala laqam il-qawwa tal-Alla, inħeles u dar lejn Kristu, il-Bibja tgħidlek il-belt kollha, ir-raħal kollu, l-pajjiż kollha kien taħt is-seħer tiegħu. Dak jgħidlek, dak infatti din torik biss, din dik buris. Jekk tistudja Atti 8 biss, tinduna li persuna waħda tista' titfa' seħer fuq pajjiż. Issa, u probabbli jibda wieħed minnkom. U ngħidilkom għaliex. Għax irid tkollok ċertu pożizzjoni fir-realm spiritwali biex inti tagħmel dak.
bħal Prim Ministru, President, xi politikant influenti, xi ħadd li forsi huwa famuż, jista' jkun pastor. Il-tiftakar il-kelma seħer ukoll għandha il-konnotazzjoni pożittiva magħha f'liema, għax il-kelma seħer tfisser li tinfluenza. Li ġib il-xi ħadd taħt l-influenza. Bl-Ingliż jgħidulek under what type of influence are you? Infatti, meta xi ħadd ikun fis-sakra, they're under the influence of a spirit. Of a spirit. Inti bl-Ingliż, ovvjament il-Polizija u Malta mhux ħajkellmuk bl-Ingliż, ma meta xi ħadd ikun intossikat fis-sakra, jgħidu bl-Ingliż jgħidulu he's under the influence. Okay, bl-Ingliż, issa aħna ma nażawix dik bil-Malti, ma dik hija reali, ma dak tfisser li huwa msaħħar. Issa ovvjament għandek bħalmajna mod il-ġimgħa l-oħra semmejtilkom il-Billy Graham. Billy Graham tisimgħu saħħrek, imma pożittiv lejn Kristu. Sewwa, ġeneralment xi ħadd li għandu don ta' evanġeliżmu ikollu dik il-qawwa, ikollu dik tip ta' don jaħdem fih jew fiha. Sewwa, però semmejtilkom ukoll il-Hitler. Kien isaħħar in-nies aħwa. Tifhmu? Ġeneralment meta xi ħadd ħajsaħħar pajjiż irid ikollu ċertu livell ta' influenza. M'intix ħadd tkun inti għax tagħmel xi black magic jew xi bottu kafe dar u tissejjaħ id-demonju ħaġġib pajjiż taħtek, alright, għax inti x-xitan ma jistax jużak għax m'intix pożizzjoni fejn l-influenza forsi l-daqarek fejn toqgħod iva id-dar tiegħek ma mhux pajjiż. Sewwa, fil-realm spiritwali hemm ranks aħwa. Hemm ranks. U x-xitan ifittex għalhekk aħna il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Timotju 2 itolbu għal Prim Ministri, għal Presidenti, għal Rej għaliex għax jekk tmiss lil dak ħadd tmiss pajjiż. Dawk kollha li għaw taħtu jekk tmiss lilu ħajbenefikaw minnha. Ix-xitan l-ewwel ma jipprova jaqbad lil Prim Ministru. President, jekk pajjiż għandha r-Re u r-Reġina, mel-ektar ma jkollu pożizzjoni għalhekk intom titolbu għal pastor u meta ħanidilkom ħaġa, jekk intom tidu verament il-barka fuqkom u daw kollha taraw fuq YouTube u intom verament tħobbu lill-Alla u tħobbu l-kelba, jekk tit il-barka tiegħek talla fuqek itlob għalija bis-sejta tgħidlek. At least, even if you do it for a selfish motive, pray for me. Għax titlob għalija inti, il-moment li titlob il-minu fuqek spiritualment, ħaġġib il-barka fuqek. Għadu attenti għax bil-mod negattiv taħdem ukoll. Li l-min tisħed, is-saħda tiġi fuqek. Infatti ħanarawha fil-Bibja di. Sewwa, għalhekk inti titoqgħod attent meta mhux attent, anzi kompletament taħrabha b'mod assolut, ma tattakka qatt nistalla. Qatt. Għax iskrittura tgħidlek li min jagħmel hekk iġib saħta fuq, ix-xitan jiġi kontra tiegħek taf. Halleluja. Infatti għadni ma qatt ma rajt Kristjan wieħed li huwa wieħed li huwa mbierek li qiegħed sew li attakka n-nistalla. Għadni qatt ma rajt wieħed. U xejn, la fis-saħħa, la fil-finanzi u laqas fil-familja. Għadni qatt ma rajt xi ħadd li huwa vera mbierek. Tgħid kemm għandu barki d-darraġa u del-mara, ma naf l-ebda wieħed. Kollha huma verament terribli, diżastru. ħajjithom diżastru. Mhux ovvja. Mhux ovvja. Ħafna mill-Kristjani ma jirrealizzawx li fir-realm spiritwali hemm ranks. Il-moment li inti tindirizza r-rank ta' fuqek, inti qed topera b'mod out of your jurisdiction. Tafu? Anyway, jekk tidu tifhmuha, ħarsu lej il-ħajja anka fin-naturali. Għatara kif l-affarijiet joperaw. Anyway, dak huwa tagħlim sabiħ, importanti u jekk inti jekk taqbad dak li diġà qed u twettqu ħadkun protett. Anyway, il-kelma
witchcraft jew seħer fil-Bibja ġejja hija l-kelma farmakeja li minna nieħdu l-kelma farmaceutika, affarijiet tal-farmasija jew tal-pharmacy. Hija l-istess kelma mediċina. Hija l-istess kelma għal sorcery jew sorcerer, wieħed saħħar jew jisaħħar. Il-kunċett huwa li min jaqa' taħta jiġi ikkontrollat, influenzat u manipulat. Ir-riżultat tagħha din huwa li inti ma tibqax tagħmel u ma tistax infatti tagħmel rieda Alla. Qabel ma naraw l-ewwel Samuel 15, morru fit-tieni Timotju. Din hija qed titiel il-mulej issa stess. Kulħadd jgħid minn qalbek li l-mulej l-Ispiritu Santu kellimni. Timotju 2, tieni Timotju 2. Mela, vers 24. Din għadu kif b'dropja l-Ispiritu Santu fl-Ispiritu tiegħi, sibha wassess. Kemm minnkom tafu, brother saqsini xi mistoqsija xi ġimgħa ilu batlek l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 17. Fejn il-Bibja tgħidlek id-dinja kollha hija taħt is-seħer, taħt il-kontroll, taħt l-influenza tad-demonju. Dinja kollha. Ma se nafsit. Ma l-Bibja tgħidlek jekk aħna twilidna mill-ġdid, issa aħna konna taħt saltna ta' dlamiet, ma ġejna trasferiti għal taħt is-saltna ta' smewiet. Immisimgħuha. Għal min moħħkom hawn, għax issa il-kelma seħer witchcraft moħħkom hawn. Moħħkom hawn intom ta' YouTube, ta' televiżjoni, tal-Facebook moħħkom hawn. Jista' jkun li s-seħer qed jaħdem fik, inkluż anke stewwaqt li qed tarani. Intom forsi issa li qed jaħdem fik inkluż anke li tismani. Mhux mill-punt di vista ta' influenza, ovvjament għax aħna kontinwament qed niġu influenzati. Jekk tara t-television tiġi influenzat, jekk tisma' r-radio jew tisma' l-mużika tiġi influenzat. Sewwa b'mod ġenerali tista' tkun influenzat ovvjament, mod tajjeb. Imma ħan nitkellmu issa s-seħer li ovvjament li Alla ma jridx fid-dar tiegħu. U li ħafna minnkom jista' jkun jew għamiltuha jew qed tagħmluha. U jekk qed tagħmluha dan huwa l-jum biex inti tindem biex ma taqbelx tagħmilha. Hija r-rebellioni. Hija r-rebellioni. Infakkarkom xejn il-mulej. Fil-passaġġi kollha fejn ir-rebellioni tissema' fil-Bibja li ma salvax. Tintilef. Tista' tkun qed tagħti ġeġma u l-offerta anzi tkun bnejt il-binja sħiħa tad-dar u tal-Knisja u tal-Katedral, ma tagħmilx differenza. U tintilef. Jekk int tkun rebellus kontra il-prinċipji tas-saltna tal-Alla, int tintilef. 100%. Ejli li ma rebellus ħajmur il-ġenna. Tafu xi ħadd intom? Infakkarkom li fejn din il-kelma witchcraft seħħer tissema fil-Bibja, ħanejt xejn Pawlu fit-Testament ġdid. Min jagħmel dawn, inwissikom bħalma diġà wissejkom qabel, ma tirtux is-saltna tal-Alla. Id-disobbedjenza u r-rebellioni huma simili ħafna. Imma r-rebellioni hija ħafna għar sa ċertu punt fejn il-mulej. Għax ir-rebellioni inti taf x'għandek tagħmel u minflok ma tagħmlux tagħmel il-kontra. Taf x'għandek tagħmel ma tagħmlux. Mhux għax inti ignorant għax jiġifieri għandek nuqqas tarfien. Taf x'għandek tagħmel u xorta ma tagħmelx dak li Alla għandek tagħmel. U meta inti tkun f'rebellioni għandek problema serja, serjissima, li inti fil-pedamenti ta' qalbek int bniedem gburi. Bniedem arroganti u mimli bik innifsek u Alla ma jimkien ma jeżisti f'ħajtek, għavolja tista' tgħidlu praise the Lord. Għax fejn jeżisti l-gburi, l-gburija, Alla jabborri l-gburija. Kien l-unika dnub li waqqa d-demonju mill-ġenna. Il-gburija. Il-gburija ġelek taħseb li inti
aħjar minn kulħadd. Mhux qed nitkellem għax aħna Kristjani u hemm il-midinbin, minn punta di vista fajnej Kristu vera, aħna mifdijin, imberkin, salvati, maħfura minn dak il-għat maħjar. Sewa, xorta Alla għadu jħobb il-midneb, imma jekk ovvjament ma jindimx intilef. Imma il-bnidem il-gburi u jmur kontra dak li jaf xandu jagħmel u ma jagħmlux xorta waħda anzi jagħmel kontra, qed jopera fis-seħer. M'għandek bżonn tmur għand l-ebda saħħara tiġa saħħar int. U tiġa msaħħar, jew msaħħra. Tiġa msaħħar. You're already operating in witchcraft. Di tista' tibda minn basics. Tfal kontra l-ġenituri. Persuna kontra minu fuqa. Jista' jkun il-boss, jista' jkun is-superjur, xi ħadd Kristjan jissejjaħ, Kristjan jew Kristjana kontra l-pastor, kontra l-isqof, kontra l-apostlu, kontra minu fuqu. Daħluha fil-pedamenti ta' moħħkom, fis-saltna, fir-rem spiritwali hemm ranks. Imma aħna kollha l-istess quddiem Alla sena ftit sena sidit. Vera ma toħodix barra mill-kuntest dik. Jiena u ibni wkoll l-istess, imma jiena naħdem, jiena nġib il-pappa id-dar, mhux ibni. Min ma taħna jgħidu aħna kollha fl-istess quddiem fis-sens li aħna kollha umani, salvati bl-istess dem ta' Kristu, m'hemmx dem speċjali iktar minn ta' ħadd ieħor jiena salvat bl-istess grazzja bħalma kollha salvat, imma mhux kulħadd huwa trattat minn quddiem Alla bl-istess. Għaliex taħseb Alla Ġesu Kristu isom iktar kontabbli dawk li jafu? Għaliex għandhom responsabilità aktar. Għaliex Ġesu taħseb iwissi li jar għalihom dawk li wara li jkunu jafu xorta jmorru jagħmlu dak kollu li jafu. Sinjali għandhom responsabilità akbar. Għaliex taħseb Ġakbu kapitlu 3 vers wieħed jgħidlek intom li tagħmlu l-kelma tal-Alla aħjar ma tkunu Alla ma xejn għax tkunu ġudagati iktar. Mela hemm iktar renki, mela hemm iktar responsabilità. Għanejlek eżaż ħawa, Alla jħobb lili u jħobb l-inqas wieħed minnkom minnu l-inqas wieħed. Forsi tgħidli jiena għadni kif tajt ħajti Kristu illum jew il-ġimgħa l-oħra. Inti forsi hawnhekk bħala renk l-inqas wieħed. Ma bħala mħabba quddiem Alla l-istess bħali. Ma jħobbx lili iktar milli jħobb lilek. Jħobbu daqsi. Imma responsabilità, kemm għandek ta' responsabilità quddiem Alla minnek jien? Inti żbalja u tara x'jiġri. Żbalja jien u tara x'jiġri. Idajjent fil-pubbliku u tara x'jiġri. Nidajjien fil-pubbliku u tara x'jiġri. Mbagħad sarħilu li jiena ma nidajx, ġifieri, qed ngħidilkom qed intikom eżempju. Jiena infatti qatt ma dajt fil-ħajja tiegħi għax ma kontx it-tip li nidaj. Forsi nkont il-ġiel min jidaj imma ma tantx. Ma mbagħad il-problema tiegħu mbagħad Ġifieri daħħala fil-kuruturi ta' moħħok il-responsabilità tal-pastor tiegħi mhux bħal tiegħi. Il-pastor f'dil-Knisja u ħanazzar ngħidilkom f'dal-pajjiż l-iktar wieħed li għandi responsabilità. Bil-fors. Mhux għax jiena rejda ta' thank you, you can take it all. You want it? Take it. U mhux jiena ġibtni hekk, ċertu ċirkustanzi ġabuni, inta għama xi ħadd barra mit-triq. Il-moment jgħidilhom ta' Kristjan, taf xejdulek, inta Gordon jaqgħu. I'm sorry, Pastor Vince. I'm sorry, Pastor Paul, John, Matthew, Edward, whatever. Kulħadd jaħseb li huwa tiegħi. Praise the Lord, hallelujah. Bis-seda ngħidilkom. Allura qed nitlobkom bil-ħnina itolbu għalija. Itolbu għalija. Għax jiena daw ċertu fajt ma rittomx għax jiena rittom ġust ġew fuqi. Tifhem? Allura qed ngħidilkom bis-seta jtolbu għalija mhux biċċajt. Tifhem?
Jekk jaqa' ċertu pastor li ħadd qatt ma sama bih, ma tantx ħajġri affarijiet pajjiżna. Imma jekk nagħmel xi ħaġa jien, il-Gazzetti kollha ta' Malta jagħmlu best-selling newspaper of the week. Qed tifhmu? Reklam sakemm dak li qalu mhux vera. Imma jekk dak li qalu jkun vera, mhuwiex reklam huwa testimonjanza ħażina ħafna s-saltna. U jiena ħan iġġudikat fuqha. Issa nista' nindemta u Alla għandu maħfra lija wkoll. Imma jekk nisbalja pubblikament, irid nindem pubblikament umbagħad. Tifhem, jekk inti tisbalja quddiem tnejn, trid tindem ma' tnejn. Jekk tisbalja quddiem 100 trid tindem mal 100, imma jekk tisbalja quddiem nofs miljun, trid tindem ma' nofs miljun. Odu attenti, speċjalment, intom u għaw xi oħra, odu attenti li titru fil-pubbliku. Għax dak li tgħidu intom għandu ħafna kbir. Aħjar ma tgħidu xejn, ħalli ħadd ma nobody will misinterpret you. And I encourage you, sister, certain things don't touch them. Brother, certain things don't touch them. Brothers, dawk li intom tagħmlu videos fuq il-Facebook, qed tpoġġilkom infuskom taħt man-nar akbar. Sekk intom tkunu waqlin, toperaw fis-saltna, b'umiltà, b'sottomissjoni, b'obbedjenza, sewwa bl-erf tal-Ispiritu Santu, b'alignment apostoliku, divine alignment kif suppost, tkunu protetti u tkunu mbirka. U mhux għax jiżbalja xi ħadd minnkom daqshekk waqgħet id-dinja ta' hemm maħfra wkoll għalikom jekk tiżbaljaw. Imma għodu attenti. Aħna rridu noqogħdu attenti. Bħalma l-qassisin kattolċi ta' Malta jridu għodu ħafna attenti. Jina naf li għaw min, naf li l-qassisin u l-pastors u r-rajja kollha għandhom it-tentazzjonijiet, ma mhuwiex għaqli li fuq it-televiżjoni ngħid jiena nimna basturba. Issa hekk hux vera jew le. Storja oħra, ma mhux li jiena qudiem it-televiżjoni Malti jagħmel ngħid jiena ġieli noqgħod nimmasturba għall-pornografija da. Dik kienet baħnanata nobis, made in Rome, literally. Issa, mux ħansemmi ismijiet għax min rarraw, minn ma rajx. But that was not wise. Kem sedat fi xklet nies dik? Għax vera kulħadd jgħid ħadd mu perfett, imma xorta perfett iriduni. Vera? Intom kulħadd minnkom tafu li jiena m'iniex perfett vera. Imma jekk nisbalja toħduha bil-kbir vera. Mela li wieħed minnhom jien perfett jew jiena nisbalja. Jew jien m'iniex perfett. Issa naf mhux qed nipprova ninħeba wara xejn. U rrid noqgħod ħafna attent, u nitlob l-Alla ħafna biex jgħinni. Għax intentazzjoni tiġi lil kulħadd ferjas differenti. Imma għodu attenti għax tistgħu tweġġgħu l-Vanġelu. Tistgħu tiskandalizzaw il xi ħadd li jkun tfixkluh fil-mixja. U għed li xħatajdu li l-Alla jek dak il-persuna ma l-infern mħabba fik. Illum ħanġibkom kontabli daw kollu li intom taraw dal-video sewa hawnhekk u sew fuq il-YouTube. Jekk ma titlobx għalija, Alla ħajżomlok kontabli. Titlob għalija. Anke jekk titlob għalija fix-shower, jew fuq il-kamra l-iktar favorita tagħkom, I don't mind. Ma tlob għalija, u tlob għal nies bħali, speċjalment bħali, li ma jibżgħux jgħidu l-verità. U nagħti glorja lill-Alla, għax dak li nagħmel jien nagħmlu bis-saħħa u bil-kuraġġ tiegħu, tax kieku ma jiena ma nagħmel xejn. Kieku nipprefer noqgħod id-dannet nilgħab. Jew inkanta jew nisfin. Li kelli nċedi dak kollu, minħabba l-Vanġelu. Ma jdispjaċinix, għax Alla berikni, u bħalma jgħidek jagħtik mid-darba oħra dak li tħalli warek jgħidha li jroddulek mid-darba oħra. Halleluja. Imma norikom li Alla huwa qaddis, Alla dawn l-affarijiet jieħodhom bis-serjetà, u Alla ma jiċċajtax ma' affarijiet qaddisa. Alla huwa tajjeb, ħanin maħfra tinsab dejjem, fejn hemm l-indiema dejjem. Fejn hemm l-indiema. Amen?
Halleluja. Ejdlu Spiritu Santu kellimni. Ismaw, 2 Timotej kapitlu 2. Din għadda l-introduction, da' ma bdejċ. Vers 24. Pawlu, bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu jgħid l-poplu tiegħu, isimgħuha. Min hu għaddejja l-mulej, għaw xi ħadd għaddej tal-mulej għaw. Amen. Ara x'inhu ġej għalik. Issa, di jgħidu la I claim it in Jesus' name too. Għavolja, di mhix ħaġa bad, imma tajjeb. Minu għaddej tal-mulej, m'għandux joqgħod jitlewwem. Imnalla ma kellux Facebook dak iż-żmien, għax kieku kien jagħmel pakkett passaġġ ieħor biħħadi. Kemm hawn Kristjani pallaw fil-vojt. Jew forsi ejwa, forsi mhuma Kristjani xejn. Fuq il-Facebook. Minu għaddej tal-mulej m'għandux joqgħod jitlewwem, immandu jkun ħlejju ma' kulħadd, jinqala biex jgħallem, kollu paċenzja, bħal madu poġġini bil-tessel paċenzja da, gara, ta' unek. Iwiddeb bil-ħlewwa lil dawk li ma jaqblux miegħu, għandu mnejn Alla jagħtihom l-indiema. Isn't that interesting li l-indiema ma tiġix minnek? Alla jtik l-indiema. Minu il-bnidem daqshekk imtektek li jrid imur l-infern. Ma maġġoranza hemmhekk serin. Għaliex? Illum għamilt lista ta' nies għal min nitlob. Xuħut minnhom tgħix kemm qalaw lill-ħama. Bdejt naqra ktib ta' Esodu fejn Mosè li wara li ġew in-nies talla kontra Mosè u tgħix kemm jruħu qalulu inti toqgħod tola trida aktar trida l-kap tagħna u trida tal-lider tagħna, min taħseb li aħna bħalek Kristjani. U Mosè dak il-ħin beża, doqqa taħt il-qawwa talla u beża. Allum my goodness għax daf fi klimi. Imma nista' ngħidilkom morru taqraw ktib ta' Esodu. Min kapitlu 33 sa 37 morru qrawhom. U beża ġiet il-beża talla fuqu. Għax pratikament x'intom tagħmlu, intom taf x'intom tagħmlu. Intom ma tafx ġudizzju kbir ġej fuqkom ma tagħmlu hekk. Talla mela jiena jien poġġej li nifsi fejn jien. Għazza tkunu tafu minnu talla. Ġibu l-offerti tagħkom qudiem il-mulej. Alla qallu l-Mosè, żur minn nofs. Ħalli nagħmilhom Kentucky Fried Chicken il-lejl għal daw kollha kemm huma. Bis-ser qed ngħidilkom dan, sa Kentucky Fried Chicken dik l-amplified tiegħi, dik il-verżjoni ta' Gordon. U taf x'għamel Mosè? Qallu mulej beda jkpja għalihom. L-istess nies li dejx kemm qalawlu l-ħama. Dawk li intom tiġu kontra tiegħi taf x'għamiltu taf x'ġralkom ta' ġid li tlob talikom hi. Imma jekk irdu nkun bnien ta' mtalla bil-forsi rridu nagħmel hekk. Imma jekk tinfetaħ l-artu tibilek. Bħal ma ġralhom daw in-nies. Rebellioni. Ftakar li l-ewwel ribellus kien id-demonju. U fajna Alla meta tirribella inti qed tkun demonju ieħor għalih. Demonju jiġri dak li jiġi kontra Alla, mhux kontra l-pasti. Satan fisser the adversary, jiġri dak li dejjem jiġi kontra Alla, xi jrid Alla, xi joġbu Alla, kif jagħmel l-affarijiet Alla. Inti tiġi another Satan, small Satan. Another adversary. Minflok taħdem ma' Alla, taħdem kontra Alla. Alleluja. Vers mela ħankomplu. Għandu mnejn Alla jagħtihom lil dawn l-indiema. Eżaż waħda, jiena waħda ma nafajt nitlob il-mulej taf xiex? Ta' spiss. Il-mulej tini ġenwinament indiema.
ma nafx hekk kux nindem vera xi kultant. You're just a quick sorry. Tini mulej indima ġenwina. U itolbu għassa dis-sekonda, kulħadd ibaxxi rasu. U jitolbu lill-Alla l-Missir. Min qalbek. Issa stess. Xud minnkom tgħidlu jmarri xa tgħidli int. Indem document. Il-mulej tini il-grazzja li jkolli qalb indima, nidima vera. A true repentant heart. Not just sorry and I continue to do it. Truly, Lord, give me a repentant heart. If it is true, receive now. It's the grace of God that you can truly repent. Ja grazzja minn Allek vera kapaċi tindemin. Grazzja kbira. Biex il-mulej wedna fil-ktib ta' Proverbi 28 li l-min jindem dunu bietu jiġi maħfura. Ġesu jgħidlek jekk huk jindneb kontra tiegħek 77 darba kull jum u jindem kull darba jiġi jgħidlek aħfillu. Jekk illum għamilt 77 darba dnub għal 77 darba. U il-mulej jgħidlu minn qalbek mulej nindem ħafillek, dan, you're forgiven. Forgiven! Indem. Tħallix il-gburija tirbħek. Għaxal fajnej Alla, f'widnej Alla, u d-dim il-nifs talla, il-ribellioni tijak hija abborranti. U bħalma qaċċat id-demonju mill-ola posta s-sema taħt Alla, hekk qaċċat lilek. U jekk taħseb il-dawla affarijiet biss taħt it-testament tal-qadim, fit-testament il-ġdid tal-biża ta' affarijiet. Morru qraw l-ittra ta' Ġud. Morru qraw l-ittri tal-Apokalissi, Ġesu kif jgħid il-Knisja. Il-neħħi x-xida minn fostok. Il-neħħi it-testimonjanza tiegħi minn fostkom. Intom li għamiltu lilkom infuskom pastors. Le, aħna mux pastors, tax aħna ma ngħidux kelma pastors, imma jekk qed tagħmel xogħol pastorali, u sam xi knisja u komunità, u batter babboloħ li ġew jiġru warajk, inti rebelluż jew ribelluża jew itnejlintkom, u ġibtu ruxmat oħra fir-rebelljoni tagħkom. Kien hemm 4 minn nies darba ħasbu qalu li mhux li ta' qalu. Nafx insinwaw. Imma x'intqal li rridu jneħħu lili mill-pastor. Menti tista' tneħħi xi ħadd mill-pastor li għal appoġġja pastor. Jiena hawnhekk ma tħalajtx bl-elezzjoni ta' għax dejt elett prim. Għalhekk inti titlob għal pastors u għal leaders. Number 1, l-ebda bniedem ma jappunta pastors. Aħna nappuntaw ministri actually. Għalkemm hemm min li ovvjament fih dan id-dar, jekk din id-dar jikbru nies, kompli tikber il-Knisja, qabel jiġu appuntati pastors. Imma ħadd ma jista' jappuntak imma trid tkollok is-sejħa u l-pastor jew il-salis off jew l-apostlu jaraf il-sejħa u d-dilka tiegħek u l-ministeru li inti bsejħa għalih. Imma Alla huwa li jidilkek. U ma Alla dak li jidlek, il-bnida ma jistax imissu. Naf li għaw man jaħseb li huma bravi ħafna. Għadek ma tafx jgħid il-kelma tal-Alla fuqkom? Tal-bizza. Biex imbagħad ħares lejn nies bħal daw li l-ebda wieħed minnhom jew tara il-frott tagħhom jew nkella tħares lej il-familji tagħhom, il-kundizzjoni tad-dar tagħhom, ħadd minnhom ma jaqdel Alla. Waqt li qed nattakkaw il-pastors. Ħadd mill-uliet jew l-uliet ħadd minnhom ma jaqdel Alla. Kemm għandek x'tibża minn Alla jkollok il-biża' tal-Alla fuq hekk.
Għax inti kun għamil xi ħaġa li Alla jabborri, fi ktieb ta' Ġudi jissejjaħ ma tistax inti tiġi kontra nies li huma jew ismijiet jew pożizzjonijiet fi awtorità, ma tistax. Jekk inti hemm taħt ma tistax fuq ta' tiġi kontra fuq, anke jekk ma taqbilx miegħu ma tistax, Alla ma jtikx dritt. Taf li Alla ma qatt ma ħajjaqbel miegħek jekk inti tiġi ma kontra xi ħadd li huwa jista' jkun anke fl-iżball u imma fuqek, Alla qatt ma jtik dritt. Alla qatt ma ħajjaqbel miegħek. Qatt! Anke jekk dak ta' fuqi huwa żbaljat, qatt ma ħajaqbel miegħi li jiġi kontra tiegħu. Qatt. Daqskemm ħajaqbel miegħek ma' ibni jekk ibni jiddeċiedi li jiġi kontra missieru. Qatt. Hekk ta' tidher, daqshekk tinten fajnej Alla dik kidi. Mulej jitfa' il-biża' tiegħek fuq il-poplu tiegħek. Xi ħadd txurilu għamel post fuq il-Facebook qalu ejja nivvotaw biex inniżlu l-isqof Knisja Kattolika, inniżluh minn hemm. Kemm inbalalu, issa jien m'iniex Kattoliku ta'. Mela inti tista' tniżżel l-isqof, mela l-isqof tal-lajt went. Li tista' tniżżel il-Prim Ministru, terġax tivvotalu. Avolja ħaħseb Alla dak. Imma l-isqof ma tistax niżlu taqbel miegħu ma taqbilx miegħu. Ma tistax niżlu, dak Alla appunta ħel. Issa jekk jagħmel froġa jikolla. Jekk jagħmel xi balbuljata ħajkollu jsajjara kollha hu. Jekk jagħmel il-ġid kollu l-barka. U jekk jaqaf kontra dak li huwa ħmiġ, perverżjoni u korruzzjoni u inġustizzja, Alla jibbekjah. Għax il-bniedem tal-Alla jirrappreżenta mhux lilu u laqqas il-kongregazzjoni jirrappreżenta lil Alla. Mela m'hemmx nies, hemm nies li anke n-nies li taħtom, taħseb li naqbel magħhom f'kollox. Dejjem nibqa' nirrispetthom, dejjem nibqa' nirċievi minn għandhom għax Alla hemmhekk poġġieni lili. Għalhekk nemmen forni divina. Infakkarkom aħwa Spiritu Santu, ħanejdilkom il-messaġġ dak għadu l-introduction, biss qed ngħidilkom. Imma darba l-Ispiritu Santu kien qabbadni nitkellem fuq l-ordni divina fil-Knisja. U nfakkarkom fit-Testament il-Qadim li qabel mal-glorja imtliet it-tempju, Alla arranġa t-tempju l-ewwel. Jekk aħna Kristjani, River of Love, sew dawk preżenti u dak li tissegwun fuq Facebook, YouTube, whatever, televizjoni. Jekk aħna rridu naraw il-glorja, aħna niskru għax naraw naqra qattra u naraw xi ħadd jinħeles. Halleluja. Jina rrid nara xi ħadd ġi minn ajrajn u joħroġ waħda sħiħa. Jew bitnejn insomma mhux waħda. Jew xi ħadd winar widna, jew joħroġ widna formata, jew xi ħadd jinnaf tsopp minn dik inżajr u joħroġ jiġri u jitir minn hawn. Affarijiet bħala rajna mirakli, imma l-iktar li rajna fejqan, rajna ħafna ħelsin. Imma li kieku aħna vera naqbdu għadi mhux erma minna bista, kollha kemm aħna naqbdu għadi. Hawnhekk issir il-post fejn il-glorja tal-Alla timmanifesta. U timmanifesta mhux għax passerijiet kien jitkellem, imma x'aħna tant nonoraw il-preżenza tal-Alla u kif Alla jopera li Alla juża anke lilek jekk ikun taħdejk marit bil-preżenza tiegħek tek fejqu. That's the type of Christianity me and you should be contending for. Amen. Thank you, Lord. Isimawa, għax kissirta ma nafx kemmel darba dil-iskrittura. Vers 24-25. Iwiddeb il-qaddej tal-mulej bil-ħlew għal dawk li ma jaqblux miegħu għandu mnej għalli għatihom il-indima u hekk jarfu l-verità u jiġu f'sensihom. X'jiġu? F'sensihom mela ma kinux. Meta xi ħadd mhux f'sensih taf x'ġifieri hu. Qed jagħmel xi ħaġa laqqas huwa awer li qed jagħmilha ta'. Isimgħu għaliex.
u jaħilsu mill-xibka tax-xitan li kien qabadhom taħt idejh biex jagħmlu li jridu. Wow! Hawn nies bħalma hawn nies talla jitkellmu l-kelma talla brabiża. Joperaw bil-qawwa talla, hawn nies li laqqas qed jgħixu f'sensihom. Għax sensihom huma hijacked. Bħalma ta' hijackjaw xi ajruplan. U mbagħad jibda jsuqu il-hijacker. Ibiddel ir-rotta. Meta hijack jekk ix-xitan għax int persuna mara jew raġel ribelluża, int tkun qed tagħmel rida tax-xitan laqgħat tkun qed tinduna. Imma passa jiena nitlob taw naqra l-Bibja, ma jekk qiegħed f'ribeljoni, dik il-Bibja ma tieħu xejn minnha. Imma jiena nitlob inna nsum, jekk inti għadek f'ribeljoni, missa ma tiegħek kull ma tagħmel dieta, pija spiritwalment ma tfisser xejn. U tagħmilx ħafna sew, ma tikolx għax minn flok tispiċċa flok dieta, tispiċċa iktar ar għax tispiċċa tislowja l-metabolizmu tiegħek. Kċina ma' Gordon Jumanji, halleluja. Halleluja. Grazzi mulej. Tifil huwa l-iktar. Kemm hawn minnkom iktar. All right, go to Samuel, l-ewwel Samuel, morru balaj. L-ewwel Samuel. Jiena ħanedkom il-verità. Dan li qed ngħid illejla kollu ġej mill-Ispirtu tal-Alla. Bis-serjetà ngħidilkom ma kelli l-ebda ħjiel dak kollu qed ilkom s'issa kont ħanajdu. Infatti issa li ħajbda l-messaġġ tiegħi. Fil-ewwel Samuel 15. L-ewwel 15. L-istorja ta' Samuel morru waqrawha sew din l-istorja u anke morru waqraw numri 16. L-ewwel Samuel. Samuel kien hemm ir-re Sawlu. Re huwa raġel magħżul minn Alla aħwa. Kulħadd jgħid magħżul minn Alla. Ġifieri l-Maltija ara x'inhu ġej. Timlix għajnek għax int magħżul minn Alla. Timlix għajnek għax Alla użak. Alla jista' juża żrinċ. Alla juża ħmara. Sa kemm għadu biżgħat jużak, għadek fl-istess livell ta' dik il-ħmara. Xina pastor, jiena deċ kemm ġibden sajmu lej. Tajjeb, praise God. U għed tonar l-Alla, u għed tamen dak li huwa suppost, infatti ta' kull kristjani, by the way. Mux dawk l-aħwa bes jimorru fit-toroq. Suppost kull kristjan jivanġelizza Kristu. Issa inti ma tistax evanġelizza fuq Kristu llum u la tkellimni fuq nisa. Jekk mhux xi waħda li qed tevanġelizzala, mhux inti murti kollha minn fuq isfel. Issa, jekk inti raġel u tattira ruħek lejn il-ġiel, ringrazzja l-Alla għandek li inti normali. Imma għafem. Jekk raġel jattira ruħu lejn mara, normali, kif suppost ħalqek Alla. U jekk inti mara tattira ruħek lejn raġel, normali. Xwara kollha jekk jogħġbok raġel huwa sabiħ. Min jaf kemm jiena għaw joġobhom, żgur. Halleluja. Toqgħodx tgħira lija. Tajt li min taħseb li, inti mhux importanti x'naħseb jiena, jiena naf x'inhi, inti x'inti taħseb li. Jien li waqaf naħseb jien issa konvint. Apparti ċajt, imma importanti jesi saħwa, da huwa kliem li lek ħajsaħħek ħajżommok fiq triq tal-mulej. U llum il-mulej fakkarni fi ktieb tal-Lut kapitlu 13 vers 7 u vers 17. Fejn ix-xogħol tar-raj huwa li jiena noħodlok ħsieb ruħek, taf? Taf li jiena xogħol li noħod ħsieb ruħek, mhux li jiena ngħidlek how sweet you are, how kind, how wonderful, you're gonna have a mighty plan from God. Well, that may be true. But my job is to make sure that you will make it till the end. Għal min irid jisma'.
Halleluja. L-ewwel Samwel kapitlu 15. Mur vers vers 22. Mela Alla qabbat il-Samwel, bniedem midluk u mażul minn Alla. Bniedem li diġà kien għamel ħafna ġid. Kien qabda lil-mulej f'ħafna in many ways. Imma Alla qallu irridek toqtol lil dan il-grupp ta' nies li huma abborrenti, perversi, għamlu affarijiet li huma abominabbli quddiem għajnejja u ma rridek tħalli xejn eqret kollox. Infakkarkom dak mhuwiex l-President u laqqas il-Permissu, dak huwa Alla tal-Univers li mħallef ġust. U meta ġie lura wara li għamel ħafna milli Alla qallu biex jagħmel, ma għamilx kollox, għamel ħafna. Għax dan il-miskin Samwel, vera miskin, għax imbagħad spiċċa hemm ċans li huwa mitluf. Sawlu, Samwel ġie teħt ċanfira waħda nobis. Samwel huwa l-profeta, Sawlu huwa r-re li spiċċa ġimnezza mir-renju tiegħu. Ġilura ġab ir-re miegħu li kienet iġib dil-moqżiżiet kollha fuq pajjiżu u ġablu xi naċ. Għallu da ġibtom ħanofruhom il-Alla. X'nambihom in-naċ ta' daki. Taħseb li mhix kapaċi nipprovdi lil nifsi naċ jekk irid nagħmel offerta tan-naċ. U ġablu r-re. Isimha ma Sawlu din ix-xieq niftaħ ħafna fuqha, imma mhux ħajkolli ċans illum żgur. Għas-Sawlu kellu problema. Number one, Sawlu jekk taqraw l-istorja kien jgħir għal David. Tieni kellu problema ta' ħafna mexxejja li jridu li jagħmlu għal għajn in-nies. Mhux għandhom veru l-biża' Alla. Kemm nisma' mexxejja inkluż pastors, well-meaning. Mela ma ngħidulhomx hekk in-nies mela tingerrixhom. Mela int in-nies tellgħu pastor? Jekk kien vera pastor? Mela ma ngħidulhomx hekk mela tridni mela tridu joħorġu l-barra xi nofshom, jew jolla ma jiġux iktar. Mela inti qed hemm għalihom, inti qed hemm għal Alla ta'. Jekk inti tittoġob il-poplu, sir politikant. Għax inti jentajlaw kemm biex jagħmluk il-pupazz tagħhom ma tagħmel dak li jrid huma. Ma dak tellawk. Avolja illum il-ġurnata għandna ċertu politikanti jaħsbu li saru Alla jagħmlu ċerta waħda li jridu huma, mhux li jrid il-poplu illum il-ġurnata. Imma dalwaqt jorjhom Alla li ħajfakkarhom li minnu wara Alla, dan tibżar. Imma u Sawlu ġie lura mill-gwerra. Ħammur vers 20. U Sawl wieġeb lil Samwel, jien smajt mill-kelma tal-mulej. U bat titriq li fiha batni l-mulej, ġibt miegħi lil Agag sultan ta' Amalek u rrid l-Amalkin. Il-poplu ħam il-priża naċu baqar l-aħjar minn dawk li kienu mitluqa għal-erda biex joffrihom lil-mulej Alla tiegħek f'Gilgal. Samwel wieġeb jaqgħu il-mulej joġbuh il-vittmi tal-ħruq u s-sagrifiċċji aktar mismieħ tal-kelma tal-mulej. ċvinti Alla taħseb li jippreferi li ġiblu sagrifiċċju? Jew jippreferi li inti tobdiħ f'dak li qallek biex tagħmel. Ara l-obbedjenza jaqwa mis-sagrifiċċju. Ismawni, jekk inti m'intix qed tkun qed tobdi u minn jekk inti qed tagħmel xi tip ta' sagrifiċċji tqum kmieni titlob. Taqra l-Bibja kuljum. Tibgħat ħafna flus forsi għall-orfni u għall-missjoni. Dak kollu tajjeb. Sakemm qed tobdi l-Alla, ma tistax tgħid ħanobdi l-Alla f'dal-arja. U f'dil-erja ħanamel l-rid. Inti ma tistax salva 50%, jew salvat jew mitluf. Jew Alla jew m'intix. Alla m'għandux nofs Kristjan. Jew Kristjan sħiħ, jew m'inti Kristjan xejn. Darba kelli ħabib jien.
Għalli xaħseb bro, għallina nżommom kollha l-kmandamenti barra wieħed. Għalli la tiżnix. Għalli għax inħobb in-nisa. Anka jien nħobb in-nisa. Daw in-nisa kollha nħobbkom fil-mulej. So, ġifieri, u li rrid jgħid ġifieri, mhux hawn ta' kien jgħix l-Amerika da. Ġifieri irid ikollu girlfriend kull ġimgħa. U mhux ġast joħodha kafè. Sewwa. U qedlu ħanejdlek. Qedlu nagħmlu mod li minflok 10 ta' wieħed il-mulej. Li tħobbu b'qalbek kollha. Dak qed tagħmlu. Ma jekk inti mdat m'għandx dak, qed tikserhom kollha ġarta waħda. Alla ma jridx is-sagrifiċċji tiegħek, Alla jridek li inti tħobbu b'qalbek kollha. Li inti dak li tagħmel ma tagħmlux neċessarjament tal-mara jew ar-raġel l-ewwel tagħmlu għax tħobb l-Alla. U Alla mhux dejjem ħajdlek affarijiet li inti tixtieq tagħmel, xi kultant ħajdlek biex tagħmel affarijiet li lilek huma skomdi, inkella kif ħajkun ħatur ħinti li int tħobbu. Kolħat kapaċi jgħid, amen, praise the Lord, niġi l-fellowship, nintaqa' mal-aħwa, tajjeb li tiġu l-fellowship, u hija parti, nemmen li hija parti, 100% diskont il-kelma talla, x-xirka importanti. Imma nut li jekk kienet inżomm ix-xirka mbagħad naqla l-odju, kliem ħażin, jew kella rebellioni, jew kella jien naf jiena ma jistax ikellmuni, jew jiena in-nista ma xogħol jibżgħu minni għax ikellmuni, jew kella ġodar istess. Jenut li jiena ngħid nitlob kull jum jew niġi l-fellowship u naqra l-Bibja imma mbagħad il-mara tiegħi jimwerwra minni ma jistax jitkellem. Jew kella affarijiet li jiġru. Eżaż aħwa. Għadu attenti hija ta' għax Alla qed jara kollox. Kemm inti qalbek vera għalih. Tużax iskuża bħalma xi wħud jgħidu ma xina magħmulek ta' le. Anke kieku kont magħmulek, il-mument twilit fil-ġdid inti suppost tisbaħ lil Kristu. Darba kien hemm wieħed u lill-mara tiegħu kien jakkisa u beda jbidlu l-mulej u beda jsegwi il-messaġġi ta' River of Love. U l-mara tiegħu qartlu kemm għadbaqalek biex tixbaħ il-Kristu. Alla jien qed nara l-messaġġi ta' Pastor Gordon. Alla qed nipprova nixbaħ lilu. Qartlu kemm għadbaqalek hemm dak il-bot, qartlu ma insomma ibda b'Pastor Gordon u ma mbagħad spiċċa f'Ġesu Kristu. Alleluja. Ma isimgħuha moħħkom. Vers 23 isimgħuha. Ara l-obbedjenza jaqwa mis-sagrifiċċju smigħ aħjar mix-xaħam tal-muntun. Ir-rebellioni daqs id-dnub tas-seħer. Jiġifieri Alla tgħid meta tkun qed tirrebella m'hemm bżonn tmur għand tax-xorti, għand dawk li jikkonġerjaw l-ispirti. Int f'darek tista' tkun is-saħħar jew is-saħħara. Għax inti qiegħed f'rebellioni u li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima ta' xbijat. Moħħkom ma' waħħa. Ħajkolli nispiċċaw hekk illum. This was a long introduction today. Kemm naf Kristjani u jalla tisimgħuni llum. La għadkom ħajjin għad baqalkom iċ-ċans. Imma ħafna minnkom idin fe idin sew jekk għax belatek lura d-droga, sew jekk għax belatek lura il-pornografija, sew jekk għax belatek lura il-gburija, sew jekk għax belatek lura jenna fix-xorb, l-azzart ix-xogħol. Taf x'in il-problema tiegħek? Inti għandek rasek ibsa. U l-bniedem ta' rasu ibsa jagħmel li jfettillu hu. Għax jiġi għala bibu xjajt il-pastor, tiġi għala biba xtejt il-leadership, tiġi għala biba xjajt il-bulej, għax inti rasek ibsa. Għaw min, nirringrazzja Alla, kien għaw min u żbalja u nidem u rifletta
aċċetta jew irriflettiet u nidmet. Tiftakar meta kien għadu Sawlu, praise and worshiping, would you please come? Meta Sawlu dellu Kristu, fi kliem ieħor, Ġesu qalu l-Sawlu, għallu inti ma minn tħabbat rasek. Għallu dan il-verżjoni ta' Gordon. Sawlu, inti għandek rasek jibsa, ma tija jibsek ta' minn tijak. U rrida tijaj ħajkolla taddi. Salama inti ma konċ kapaċi tiġi il-fellowship, mela ħajġi il-fellowship u ħaniġi intaqa' miegħek inissa. U ħatama. U ħajkollok il-ħatti bżonn il-ħatti ħor biex emmixxik, ħalli numiljak. Ħalli inti li kont taħseb li inti fuq kulħadd u ħadd ma jistalik ħanorik li nistalik. U issa ħajkollhom imexxuk bidejk. Biex mur it-tojjet ikollhom imexxuk huma. Biex mur tagħmel xawer ikollhom imexxuk huma. Ħalli tkun taf xi tfisser, trattab rasek. U ma tibqax brasek jibsa. U qed ngħid f'isem Ġesu Kristu għal dawk kollha qed jisimgħuni. Qed intikom twissija ta' mħabba. Alla għandu rasu jibsa ħafna iktar minn tiegħek. Tħallihx jagħmillek bħal ma għamel lil Sawl. Hemm ħafna ta' karattri fil-Bibja fejn kellu jneżżaħħom il-gburija tagħhom għax il-gburija tfisser li inti għandek rasek jibsa. U jumiljak, u jispiċċa jġibek fix-xaw, jġibek fix-xejn. U għaliex ma jista' jiġi xejn tajjeb mhux bil-forsi jekk għandek rasek jibsa. Il-talima x'imkien Alla jrid jagħtihilek. Għaliex tas ma jistax infiq minn din. Għaliex ma jistax inġurruh minn ħurruh finanzjarment. Għaliex kollox qed jiġini ħażin. Issa, mhux qed ngħidlek li kull min jiġrilu xi ħaġek għax huwa b'riveljoni, għax inti kollha kemm aħna jkollna t-testijiet. Imma aħwa. Qod attent, jista' jkun li dak li inti taħseb li huwa x-xitan jista' jkun Alla jirreżistik. Għax il-Skrittura, il-Bibja li taqra intu li naqra jiena, hemm żewġ passaġġi f'Ġakob kapitlu 4 u fl-ewwel Pietru kapitlu 5 fejlek Alla jaqaf lil-gburi. Mela mhux issa x-xitan biss huwa kontra tiegħek u qed isaħħrek u laqqas ħallik tibqa' f'sensik, issa għandek il-Alla kontra tiegħek. Imma ringrazzja Alla, Alla kemm huwa kontra tiegħek ma jridx ikissrek, irid jumiljak ħadd tiġi f'sensik. U tidduri għala tgħidlu mulej, għatin il-grazzja nindem. U għala jgħidlek, issa nfawlek bil-grazzja. Issa, tista' vera jiddispjaċik. Issa, vera, ħatħalli l-Ispiritu tiegħi jaħdem fik u jitrasformak. U minn di ħajkollok talima. Ħalli milli ħriġt, inti issa għandek messaġġ biex tgħallem il-ħadd ieħor. U dak li x-xitan prova jagħmel kontra tiegħek biex ifarkek, jiena dawwartu biex insaħħek u ssaħħaħ il-Knisja u l-poplu tal-Alla. Halleluja. This is dan huwa t-tielet messaġġ, part A. Fejn inti fir-rebellioni? Fejn x'qed tagħmel inti taf x'Alla jrid minn għandek? U Alla ilu jiġri warajk. Alla anka lill-akbar edewa tiegħu xorta jħobbu. Imma Alla huwa missier tajjeb. Lill-uliedu ma jistax iħallihom jibqgħu tul ta' żmien fir-rebellioni u ma jiddiljax miegħek. Ipprova, tibqax repeater. Prova tgħallem il-lezzjoni malajr. Eżiż aħwa, anke jekk tgħix 100 sena, il-ħajja qasira. Ma tistax taffordja tgħaddi minn dejjem l-ewwel dejjem stage 1, stage 1, stage 1 u għandek il-ħutek tilajn stage 2, 3, 4, 5 u inti għadek tirrepeti stage 1. Stage 1 again, stage 1 again. Alla, ismawni. Illum is-sistema edukattiva f'pajjiżna ma tħallel ħadd repeater. That's not a good thing. Actually, to be honest, I don't agree with it. Għax dak ifisser
ikompli għadduk tajja fuq minn tixtajb ta' diġorta. Fis-salta talla mhux hekk ta'. Sakemm ma tikkwalifikax, ma tgħaddix għan next level ta'. Alla ma jħallikx tgħaddi għal level li mista. Tibqa' repeater qudiem il-mulej. U tmur is-sema 70, 80, 90 u ma nafx kemm il-sena, jalla jkollok omor twil. Imma x'iswa omor twil dejjem tirrepeti l-istess ħmiġ. Dejjem taqab fer l-istess ħofra. Ejja nibnu qalbi, ejja nagħmlu pedimenti soda, ejja nibnu. Hemm ħafna xogħol xi jsir. Għax Alla huwa Alla ġust. U jħobbok lilek iktar mis-sejħa li hemm fuq ħajtek. Fl-aħħar mill-aħħar Alla ma jixtieq lill-ebda wieħed millu li jdu jintilef. Jekk inti ħadibqa' tirreżistih, ħajreżistik. Ejja mbaxxar rasna. Tkellem mal-mulej issa stess. Din nagħtu glorja lil Alla b'seta nilkom. Ma nafx minn fejn ġie dal-kliem illum. Mill-mulej 100% nemmen dik jien. Immissa għalik. Jekk inti wkoll temmen li dan mill-Ispiritu Santu, mela toħroġ minn hawn tgħid kemm kellu preaching powerful il-pastor le. Għidlu mulej grazzi tal-li kellimtni. Tal-li ma qed iġġib qed tipprova you're trying to get my attention. You're getting my attention. Eżi saħwa, jiena bħala ħukom fil-mulej, mhux pastor. Pastor jien imma inħobbkom bħala ħuti. Marri tara l-ħadd jaqalura minnkom. Jien nifraħ meta narakom tavvanzaw fis-saltna. Imma mhux għall-iskaptu li tibqgħu handikappati spiritwali. Jalla bħala wliedi fil-mulej tagħmlu d-doppju. Fis-saltna u għas-saltna dak li Alla għamel miegħek. Jalla tagħmlu iktar. Imma fejn hemm ir-rebelljoni Alla qatt ma ħajħallik tavvanza, nassigurak. I promise you. Għax inkella jkun qed jippożizzjonak lilek għat-telfin għat-tiġrif. Edi talba miegħi minn qalbek int fejn int. Sew jekk għadek ħassalva u tagħti ħajtek lil Alla għall-ewwel darba, u sew jekk int Kristjan u tixtieq tagħmel riflessjoni onesta. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek baxxi rasek. It-talba ħanamela għalilkom kollha. Għalija wkoll. Għidlu minn qalbek il-mulej, qabba missier. Bħal missier tajjeb. Li tant tħobb il-wliedek. Grazzi tal-li kellimtni llum. Bimħabba, bil-verità u bil-paċenzja. Ġessu, nitolbok, għatini qalb nidima, qalb ġenwinament għalik. Mulej naf li inti tajt li jekk jien inkun rebellus jew rebelluża, mhux biss għand id-demonju jakkisni, iżomni taħt erq u laqqas iħallini nopera f'sensija, imma jkolli lilek stess kontra tiegħi. Jekk ikolli lilek miegħi u ladu kontra tiegħi jiena nirbaħ xorta, imma jekk ikolli lilek kontra tiegħi abba missier, ma nista' nirbaħ qatt. Ġessu, għatini qalb ġdida. Nitolbok, aħfilli fejn jien kont ribellus, fejn jien kont arroganti qudiemek. Mingħajr ma kont naf forsi xi drabi ħallejt il-gburija tikolni, tellibni u tamini. Mulej ma rridx nagħmel talba oħra biex nagħlaq, imma talba biex nibda bidu ġdid. Tassew quddiemek mulej.
Ġessu, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Għamel li ħoġġieġa nar tal-Ispiritu Santu taqbad fija. Ġessu, għatini l-grazzja li f'qalbi jkun hemm indiema ġenwina. Għax waħdi bis-saħħa tiegħi minix kapaċi. Għatini l-grazzja mulej li naraf id-djufiet tiegħi, nindirizzhom, niffaċċjhom, ħankun nista' nindem minnhom. Għax naf li inti dejk miftuħ għalija biex taħfilli d-nubieti u taħodni għandek u tannaqni miegħek mulej. Kisser minn fuq ħajti kull forma ta' supervja, ribellioni lejk, lej il-prinċipji tiegħek, il-prinċipji tas-saltna u l-kelma tiegħek. Mulej, int li tara kollox, m'hemm xejn moħbi qudiemek. Għatini imħabba ġenwina għalik. Lil min weġġani naħfillu minn qalbi. Fejn jiena kont imqarraq, iftaħ li għajnejja ħalli nara il-kondizzjoni reali ta' qalbi. Ġessu, nħobbok. Imma rrid inkun kapaċi nħobbok mhux biss bil-kliem, bil-fom, bil-emil, bid-deċiżjonijiet li nagħmel ta' kuljum. Fuq dar, fid-dar tiegħi, fuq ix-xogħol tiegħi, fil-ħin waħdi. Għax inti tarani kontinwament. Mulej kull seħer, kull pjan tal-għadu, kull spiritu ta' erq, kissru minn fuqi mulej. Għatini għajnejn biex nara, widnejn biex nisma, u qalb li tħabbad b'maħabba ġenwina għalik. Grazzi Ġessu. Grazzi li inti smaj din it-talba. Natik glorja, natik tifħir. Grazzi ta' bidu ġdid. Grazzi ta' revelazzjoni ġdida. Illum jien maħfur. Illum jien meħlus. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Nħobbok mulej. Imma l-ewwel ħabbejtni int. Nagħtik glorja u tifħir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Daw kollha li intom qed taraw mill-YouTube, Facebook, komplu seguna hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' sieb. Nhar ta' ħadd fil-għodu fil-10. Ixxenna għall-preżenza tiegħu. Alla ma jwarrab qatt lil ħadd li jiġi għandu b'qalb nidiema. B'qalb sobina. Ma wans li tiġi u titolbu maħfra, kun ċert. Naċċertak illum fuq l-awtorità tal-kelma talla. Il-mulejjaħ fil-lek nubitek u jtik bidu ġdid. Narawkom il-programm il-miss. God bless you.